Il-preżentatur tal-Midja Laburista Karl Stanjo Navarra li għadu għaddej bil-programm tiegħu ta' kuljum bl-appoġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela kien imċanfar mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern li appellalu biex it-tajjeb ngħidulu tajjeb iżda dak li nistgħu nagħmlu aħjar għandu jsir ukoll. Waqt parti minn programm ta' propaganda biex il-Partit Laburista jiġbor il-flus, Stanjo Navarra prova jirredikola post li l-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel fuq Facebook dwar il-problema ta' traffiku li qed terġa' tolli rasa. Iżda t-tattika tal-preżentatur ma sabiċ l-appoġġ tad-Deputat Prim Ministru li minflok ammetta li waħda mill-affarijiet tajbin li nissabu fi żmien il-Covid kienet li traffiku kien aħjar. Fern żied li din hi problema reali u li għandha bżonn tiġi indirizzata. Kien hawn fejn ċanfar lil Stanjo Navarra billi appellalu li dak li hu tajjeb għandna ngħidulu tajjeb, iżda dak li jista' jsir aħjar għandu jsir ukoll. Mela, serbuta karozzi fil-bypass ta' Bekirkara hawnhekk kiteb jew hemm waħlin ġewwa jew hemm waħlin fil-karozza. Konklużjoni, Deputat Prim Ministru. Ħankun onesti, traffiku huwa problema. Waħda mill-affarijiet forsi naqra tajbin li kien hemm fi żmien il-Covid li dawk in-nies li kellhom ma kinux id-dar u kellhom bżonn joħorġu għax-xogħol u għal-qagħdi tagħhom sabu traffiku naqra aħjar. U hija waħda mill-affarijiet li rridu nindirizzaw Karl dak li huwa tajjeb irridu ngħidulu tajjeb, dak li nistgħu nagħmlu aħjar. Nagħmluh. Karl Stanjo Navarra ilu jippreżenta fuq il-Midja Laburista minn żmien it-tmexxija ta' Joseph Muscat wara li kien tkeċċa minn Net Television. Kemm ilu li Robert Abela laħaq mexxej Laburista, Stanjo Navarra żied id-doża politika tiegħu, partikolarment kontra l-Partit Nazzjonalista, it-tmexxija, id-deputati u l-partitarji tiegħu. Madankollu u minkejja li ilu 5 xhur fit-tmexxija tal-partit, Abela għadu qatt ma wera sinsla miegħu. Sallum, Stanjo Navarra qed jirċievi wkoll pakkett ta' 40,000 euro għal xogħol fl-Malta li ftit jafu eżattament x'inhu.